Is-suq turistiku Awċi qed iħares lejn ix-xhur li ġejjin b'ottimizmu bl-industrija tir-rapport ta' akkomodazzjoni qed tkun infittxija ħafna kemm is-suq lokali imma b'mod speċjali mit-turisti. Dan qalu ma' TVM News il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija Turiżmu Joe Muscat fl-istess jum li kienu pubblikati ċifri ta' persuni li qasmu lejn Għawdex matul il-jum tal-festa ta' Santa Marija. Skont ċifri maħruġa mill-Ministeru ta' Għawdex bejn it-2 u l-ħadd 18 ta' Awwissu l-kumpanija Gozo Channel operat xejn inqas minn 700 vjaġġ fuq 4 vapuri. L-istqarrija tgħid li għal xi ħin il-vjaġġi bdew isiru anke mingħajr skeda biex ilaħqu mad-domanda. Matul il-ġimgħa ta' Santa Marija l-Gozo Channel ġarret madwar 135,660 passiġġier u 46,740 vettura, ċifri li l-Ministeru qal li huma ferm simili għal dak li ġarret il-kumpanija matul l-istess ġimgħa tas-sena l-oħra. Fl-istess waqt saru 220 vjaġġ bil-fast ferry li ġar total ta' 28,550 passiġġier bejn il-Belt Valletta għal Għawdex u lura. Dan l-andament turistiku inħass tajjeb fid-diversi setturi li jiffurmaw l-industrija turistika Awċija. Hekk li rajna s-settur tal-akkomodazzjoni kemm dawk li huma lukandi kif ukoll farmhouses u appartamenti jirrapportaw li kellhom biżniss tajjeb għal dana il-perjodu tant mistenni fil-kalendarju turistiku Awċi. Is-Sur Muscat qal li minkejja dan kien hemm diversi kummenti ta' operaturi dwar il-fatt li anke jekk in-numri ssaħħew in-nefqa għadha qed tkun affettwata mir-riċessjoni u l-inflazzjoni madwar l-Ewropa. Intant il-Ministru għal Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri qal li għal darb'oħra din il-ġimgħa partikolari fis-sena laħqet l-aspettattivi tal-operaturi turistiċi fil-Gżira Awċija li l-koll qalu li kienu mimlijin. Huwa sostna li r-riżultati bħal dawn huma xhieda li l-ħidma li qed iwettaq il-Gvern qed tħalli l-frott fejn Għawdex qed jattira lejh ammont ta' turiżmu kemm intern kif ukoll internazzjonali.